Cyrus Enger irritira l-kandidatura tiegħu għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew dan ftit sigħat wara sentenza tal-qorti fil-konfront tiegħu. Ma' News Enger tkellem dwar id-deċiżjoni tiegħu. Kienet deċiżjoni tiegħi, deċiżjoni diffiċli, però deċiżjoni li emmint li kelli nieħu fl-aħjar interess tal-Partit Laburista kif ukoll fl-aħjar interess tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Cyrus Enger spjega kif din id-deċiżjoni ħadha li dejjem emmen li l-politiċi għandhom imexxu bl-eżempju u jerfgħu ir-responsabbiltà. Din id-deċiżjoni tkun l-aħjar waħda ħalli naraw li anke fl-aħħar ġimgħatej ta' kampanja elettorali ma jkunx hemm kampanja ta' tfigħ ta' tajn fuq il-Partit Laburista u fuq il-Prim Ministru. Enger argumenta li l-motivi vera wara l-proċeduri fil-konfront tiegħu flimkien ma' fatti oħra bħal persekuzzjoni tal-ġenituri u l-familja tiegħu huma l-eżitu tad-deċiżjoni li ħalura fl-2011 meta ngħaqad mal-Partit Laburista. Fakkar kif dan irriżulta wkoll mill-inkjesta ordnata mill-eks Ministru Carmine Bonnici. Iżda minkejja dan kollu Cyrus Enger stqar li ma jiddispjaċih xejn li ssieħeb mal-Moviment Laburista għaliex jemmen li f'pajjiżna kien hawn u għataw bżonn tal-bidla. Ovvjament dak li ġara l-bieraħ li personali huwa turija ċara kemm għandna bżonn inbidlu il-pajjiżna. Mistoqsi mill-ġurnalisti dwar is-suġġett, il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li episodju bħal dan juri biċ-ċar id-differenza bejn iż-żewġ partiti.